L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jagħti stampa tal-qatt f'pajjiżna. F'Jannar li għadda kienu ftit iktar minn 7200 il-persuni bla xogħol f'pajjiżna. Żieda ta' ftit iktar minn 500 fuq Jannar tal-2012. Il-qatt fost l-irġiel żdied bi kważi 350, waqt li l-qatt fost in-nisa żdied bi kważi 175. F'Għawdex wieħed minn kull 3 persuni bla xogħol huma żgħażagħ. F'Malta mbagħad iktar minn 40% ta' dawk bla xogħol għandhom iktar minn 45 sena. F'sena waħda dawk f'Malta ta' din l-età li huma bla xogħol żdiedu bi 300. Kważi 4 minn kull 10 Maltin u 20 bla xogħol ilhom iktar minn sena jfittxu impjieg. Dawk li ilhom iktar minn sena jfittxu impjieg żdiedu bi ftit iktar minn 400 fl-aħħar 12 xahar. Bejn Jannar tas-sena li għaddiet u Jannar ta' din is-sena, il-persuni b'diżabilità bla xogħol żdiedu bi ftit iktar minn 100. Din il-11 żieda konsekuttiva fil-qatt tistona ħafna mal-ftaħir tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi dwar l-20,000 impjieg ġdid illi suppost inħolqu.